Il-qima lejn il-Madonna f'pajjiżna tmur lura bosta snin u fil-Mellieħa nsibu wieħed mill-isbaħ santwarji li hawn f'pajjiżna dedikat lill-Madonna. Bħalissa żewġ tfajliet, waħda Maltija u l-oħra Taljana li jiffurmaw parti mill-atelier del restawro qegħdin jagħmlu xogħol ta' restawr fuq is-saqaf tas-Santwarju. Il-pittura li saret direttament fuq il-ħajt, ħafna kienu jaħsbu li affresk ma fil-fatt mhix. Saret ukoll fi żminijiet differenti. Ġifieri inti jekk tara ringiera ta' sfijiet, imma x'intħares lehom taħsibhom kollha li saru mill-istess sit, imma fil-fatt mhux. Dan is-santwarju huwa fost l-eqdem tempji nsara li hawn f'Malta. Skont it-tradizzjoni kien San Pawl innifsu li qaddes dan l-art tal-Madonna. Ix-xogħol fuq ir-restawr beda f'Novembru li għadda. Għamilna intervent ġifieri li fejn erġajna waħħalna il-kulur f'postu kif ukoll il-plaster layer fejn biċċiet li kien qed jistakkaw erġajna ukoll poġġejnieh f'postu. Użajna dejjem il-metodoloġija tar-restawr u wkoll metodi li huma reversibbli li min mbagħad jiġi warajna ikun jista' inneħħi restawr li għamilna aħna faċilment. Dwar dan is-santwarju jeżistu bosta tradizzjonijiet kif spjegalna riċerkatur Jimmy Muscat. Il-tradizzjoni tgħidilna li San Luqa li kien qiegħed ma' San Pawl fin-nawfraġġju ġie hawnhekk u penġa xbija tal-Madonna ġo dan l-ar huwa ar naturali u dik hija l-ewwel biex ngħidlek l-ewwel ħolqa li kien hemm. Wara tradizzjoni oħra tal-409 wara Kristu dejjem illi tgħidilna li xi isfiji ġew hawnhekk u dak l-ar naturali li kien tradizzjonalment San Luqa penġa fih ordna bħala knisja, konsagra bħala knisja. Interessanti l-fatt li meta ż-żewġ restawraturi bdew ix-xogħol tagħhom f'dan is-santwarju sabu li taħt iż-żeba kien hemm strat oriġinali ta' deb. U x'aktarx dak li qed naħsbu għax mhux f'dan il-punt biss sibna dawn it-traċċi ta' deb, sibnihom ukoll fuq is-saqaf u f'biċċiet oħrajn tal-grotta. U dak li qed naħsbu li fil-passat il-grotta kienet kollha dan il-layers ta' deb fuqha illi kienu jakkompanjaw il-Madonna tal-Mellieħa. Imma mbagħad peress li biżminijiet il-moda kienet tinbidel, kienu u forsi wkoll għax id-deb kien ġie degraded, kienu reġgħu pittru fuq dak li kien hemm oriġinali u hekk kullum insibu li s-sema ġiet inbittra bil-blu, bil-sħab gris. F'dan is-santwarju jsiru medja ta' 60 tieġ fis-sena. Santwarju li kien għadu u żgur li jibqa' għal qalb kull Malti u Maltija.